Waqt li kienet jindirizza attività politika fiż-Żejtun il-ħadd filgħodu, il-Kap Nazzjonalista Alex Borg inqabad ma jafx fatti bażiċi fuq diversi setturi ekonomiċi. Meta kienet jitkellem fuq is-settur marittimu bil-konfidenza kollha Borg tenna li minn ħdejn Malta b'kollox jgħaddu 14,000 vapur. Dan anke hekk huwa fatt magħruf u ppubblikat li minn ħdejn Malta jgħaddu mal-85,000 vapur kummerċjali. Iżjed minn hekk fl-2023 f'Malta ddaħlu madwar 46,000 vapur jew id-doppju tal-2012. Ngħidilkom statistika waħda. Tafu li ma ġenb Malta jgħaddu madwar 14,000 dajsa commercial vessels fis-sena? Borg tenna dan waqt li sostna li f'Malta m'hawnx settur tal-bunkering, anke jekk din l-industrija ilha topera f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 50 sena. Bl-istess mod huwa sostna li f'pajjiżna bi ftit investiment jista' jkollna industrija tal-leasing tal-ajruplani. Dan meta din l-industrija hija niċċa ewlenija f'pajjiżna, kif joħroġ minn studju riċenti tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Diversi operaturi fis-setturi sostnu li Malta hija l-ġurisdizzjoni tal-għażla fost kumpaniji barranin. Dan hekk kif l-2023 ġiet anke varata strateġija ġdida għal dan settur. Tant Borg kien żbaljat fl-istess attività Selin Kamilleri Kunsilliera Nazzjonalista f'Marsa Skala, irrikonoxxiet kif fl-aħħar snin dan is-settur kiber f'pajjiżna taħt amministrazzjoni laburista. Naħdem fil-qasam tal-avjazzjoni ilni dal-aħħar 9 snin huwa qasam li nista' nisploda, ġifieri mexa ħafna l-qudiem u kultant bil-kemm inleħu miegħu. Huwa qasam li jiena kuntenta ħafna naħdem fih, joffri li serħan tal-moħħ li jien għandi wkoll fejn ikber. Skont il-Kap Nazzjonalista f'pajjiżna mhux qed isiru korsijiet għal setturi ġodda bħall-esports, game development u l-AI. Dan meta saħansitra hemm dipartiment tal-AI fl-Università ta' Malta u jingħataw diversi korsijiet anke fl-Mcast. B'hekk kompla jispikka nuqqas ta' għarfien tal-Kap Nazzjonalista fil-kamp ekonomiku li kull ma qiegħed imur qiegħed isir aktar evidenti. Dan hekk kif Alex Borg m'għandux nies kompetenti fis-settur biex jgħinuh jiżviluppa politika ekonomika kredibbli.